Bil-muħbita omm mun nanna, Sharon u Mark jirġu jitlu fil-kamra tal-imbarazz li kienet ta' nannu ton. U hemm, permezz ta' xemat maġiċi, jirġu jispiċċaw f'din oħra. Hemm jiltaqgħu ma' Nusu, tifel li jgħidilhom li ġej mit-tribù ta' Aġi. Nusu jagħtihom xi tarif li iwerwer lil Sharon u Mark. X'jistgħu jagħmlu issa li jinsabu f'din id-dinja? Jistgħu jaħarbu? U dan Nusu x'inhu? Habib jew għadu. Ġifiri tixorbu l-intelligenza tal-bniedem. U kif tagħmluh dan? Tgħodu x'tibżgħu, jien ħabib tagħkom, u mhux għadu. Iżdan, fid-dinja tagħna, intom ma tantx jista' jkollkom ħbieb. X'inhu? Ma tantx jista' jkollna ħbieb. Ħa ngħidilkom kollox. U kif nistgħu nkunu nafu li inti tgħid il-verità? Tassew, kif nistgħu naf dawk? Forsi din tiegħek xi nassa. Għandkom raġun tibżgħu minni. Għax intom għadkom ma tafux eżatt minn jien. Li nafu li intom tixorbu l-intelligenza tal-bniedem. Ej, omijaj, imma stenna, tamrux sejjes, għax intom intom suppost edin fid-dinja tagħna. Għajna għawn il-lum, għazi s-tributaġi, biex namlu festa, ikla kbira minn dan il-bnidem li qbadna f-tittallim ilu. Kif tafu għinto, aħna nistgħu nibqgħu ngħixu biss permezz l-ikla speċjali tagħna. Biex nibqgħu ngħixu, aħna rridu bil-fors nixorbu intelligenza tal-bniedem. Minnu dan xewka? Minnu dan, qorr kbir mex-xejtana Brimbu, b'dan u b'dan biss aħna nistgħu ngħixu. U jekk ma nagħmlux dan, aħna mmutu. U possibbli b'qajna ma sibniex mod ieħor kif nistgħu ngħixu għażi s-raġel tiegħi Brimbu. Bil-fors irridu nixorbu l-intelligenza tal-bniedem. Iva żiża mara tiegħi warda. Hekk u hekk biss nistgħu nibqgħu ngħixu. Ġibu l-bniedem. X'intgħamel? Doħħin dnobina sa żgur! Jekk wajt! Dak x'kien? Min hemm hemm? Ndu għabina! Unusu mux għaw? Dak da għabina! Issa sena għamlu Mark! Marru għara u xġara! Dak nusu kompliċi maħħom! Dak ġabna posta unek! Din kienet nassaw! Imminta minn turħos muxu! Tuk ġejjena li nassa sena għamlu Mark kienet nibżaw! Marru għara u xqet jiġru fitxu sew! Fitxu kollum kien! Kien qobbi l-Brimbu tagħna u ma sibna xejn. Ma jistax ikun hawnhekk kien hawn il-bnedmin. Erġa' morru fittu u fittu sew. Dat fixkil koll illum ir-ritwal fuq il-bniedem mhux sa jsir. Ser nibqgħu bil-ġuħ. Forsi xew għandha żball. Oħt, għaliex qed tgħidlek? Qed tiddubi dan il-loħtoġ? Le xewqa, mhux qed niddubitak, sempliċement qed ngħid li anki jien tista' tieħu żball. Morru fittxu u fittxu sew! Fittxu kollhom kien! Thank you.
l-bnidem xanamlu bieħ u ma jistad għana brimbu. Il-bnidem għal saħalluħ maqfur. Umbad, meta kollox kum kwiet, namlu r-ritual. Morlu! Għal-tikka ma rqbadniex il-biraħ. Naf, il-biraħ il-mommi ġiet tiċċek jekkux vera kon triqet. Naħseb ġija suspett. Anka fil-kamra tiegħi daħlet. Imnalla nfittixxa ma' dak il-ħin, għax koku konna naqabdu minn dok ta' Brimbu. U l-mommi kienet tinduna li ħrabna bil-lejl. Ma nafx kif mandunna ġbina nanna daqs kemm ġejna biex wasalna d-dar. U dik tkun riqda fil-font. U kollox eżatt wasalna fid-dar, fil-kamra, fis-sodda, kollox eżatt. Ma kif se nagħmlu issa? Hemm bżonn insiru nafu s-sar minnusu. Mhux qed jiġri fid-dinja tagħhom. U li aħna nistgħu nsalvaw dak il-bniedem minn taħt idej dawk it-tfal. Aħ, għandi ġensa kemm nerġgħu nidħlu. Xin ngħid, lin-nonnu kien jaf kollox, għalhekk lin-nanna ma kienx irida titħol hemm ġew. Taħseb Mark? Kieku għal fejn ma kienx għalija titħol fil-kamra. Aħna tħanna fil-kamra le? X'periklu kien hemm? Mhux imbarazz biss kien hemm? Kien hemm xi ħaġa ta' xi periklu? Ix-xemat kienu l-periklu. Ix-xemat li x'għandna aħna. Eżatt! Mark, Xeri, qed jew għax se jrid tara l-iskola! Ġejjej, ma. Ħajatkun, nusu, ma rajtekx għal-ritual tal-ikel. Għax pa, domt ma wasalt, u nixtieq ngħidlek xi ħaġa. Imma tgħidxejn lil-ħaddak li ħan ngħidlek, lanqas lill-mammi, twedni? Inwedek, jaqgħu, għax ġejt tagħmel xi waħda minn tiegħek? Dak il-ħoss li smajt waqt ir-ritwal. Dak nusu, żgur wieħed minnhom. Dak kompliċi magħhom. Veru dan li qed tgħidli nawsu. Iva pa. Kont jien, ma kienx hawn bnedmi. Kont jien li għamilt dak il-ħoss biex niġi niġri għar-ritwal tal-ikel u waqgħajt. Tajt sal minnu nusu. Meta nerġgħu nitlu rridu noqgħdu aktar attenti. Ma forsi fuq kollox nusu veru ħabib tagħna. Iva, mela l-fejn telaq meta intu waqgħajt. Fejmar, ma jafx li aħna ġodda ma nafu xejn fid-dinja tiegħu u stess qalilna li fid-dinja tagħhom ma tantx jista' jkollna ħbieb. Forsi għax beża. Beża? Beża minn xiex. Fi ħabib m'għalhekk jibża. Illum ħanerġgħu nitħlu fil-kamra tan-nannu. Aħna mhux hekk ftehimna. Ma sibna xejn u ma jista' tagħna Brimbu. Tajjeb, mela kif sibt jien, ma kienx hawn bnedmin. Mela veru t-tifel kien? Għatlek jien, papa. Et najdlek, għod bir Brimbu, għaw neċna għod nedmin. Jien, minit saħħara ta' xej. U t-nejn kien għaw? Imma tija. Iskot. Min jaf nusu? Jilek min dal-għodu tajt fuq nusu mux nusu. Jaf, s-sektar tartim għal għant il-nanna. Għax ma morrux issa. Għax għadu l-ħin, u marrit l-ħat jindumna x'qed nagħmlu. Ħbib tiegħi, tħallni x'waħdi, għandi bżonkom. Fejn mort meta kellna bżonnok? U ħallejtna wieħedna. Nixtieq li nibqgħu ħbib. In-nies tiegħi għandha bżonn lejn nagħtakom. It-tieħa tiegħi Xewka. X'jisema? Xewka. X'isem stramb? Xewka żgur saħħara ħażina u snibsa li se tagħmel xi ħaġa ħażina. Fuq missieri Brimbu u għammi Warda li tiġi oħta. U għahna x'nistgħu nagħmlu? Tajnu lili. U jekk ninqabdu? Ħbieb, għandi xi ħaġa importanti x'ngħidilkom ukoll. Biex nurikom kemm veru jien ħabib tagħkom. Għajdilna. In-nannu tagħkom mhux veru mejjet, imiet proġunier fid-dinja tagħna. U lilu jmiss biex ixorbulu moħħu. Għaliex tgħidlek Xewka? Hawn, hawn, kien hawn bnedmin. Naf, xammejthom. U jekk m'għandha Xewka, u aħna rridu noqogħdu għal dak li jgħidu. Imma jekk irridu noqogħdu għal dak li jgħidu. U r-re tagħna u l-kbir tagħna. Oħt, xi kultant nibża li Brimbu mhux qed jara dak li suppost jara.
U jien xgultant nifsa li jinti xewk għandak xi pjanijiet oħra f'rasek. Ma ħammorru għandi nanna. Ġa? X'ħerqatkom biex tmorru llum? Morru iddu mhux, fis-seba' tridu tkunu għaw. Ejva ma, fis-seba' nkunu. Imma jien għandi raġun. Hawnhekk nagħu l-bled min. Iva, hawnhekk nagħu l-bled min. U inċin tagħmel hawn? Mur, itlaq fil-kamra tiegħi m'għandekx tiġi tagħmel. Aħrab! Wasalna, nan! Il-kem ġejtu ħin ħażini ħasra? Għaliex, nan? Għax kont ħirġa l-aħħar, għax għandi ħabiba tiegħi ma tiflaħx u ħammu n-nara. Heq, mela aħna jaqbel li nerġgħu morru lura d-dar, u x'erin? Mela hekk nagħmlu, nerġgħu morru lura d-dar. Tlaqna. Ġanna żmien. Ġejja. Imxi. Ejja xiri, għax ma tantx għandna ħin. Wow. Ftaħtu l-bib. Niċċavetta xi kultant ma nafx it hija. Hawn x'qed tagħmlu? U fejn min għalikom deħlin? U x'inhi dik iċċavetta li għandek f'idejk? Ejja ġibala. Għalhekk dan l-entużjażmu kollu biex tiġu għandi nannawx. U ħsibtu jien qed tagħmlu xi ħaġa. Imma mhux ħadd titqu bija taf għax jien nannitkom.